Il-Ħadd it-tajjeb. Illum 5 ta' Diċembru, l-ewwel Ħadd tax-xahar u t-tieni Ħadd tal-Avvent. Nilqakom għal din il-Quddiesa mill-Knisja dedikata lill-Madonna tal-Abbandunati ħajjin fuq l-għolja tal-Wardija. Imexxi l-Quddiesa tal-lum l-Arċisqof Ċarles. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Inselmilkom f'dan it-tieni Ħadd tal-Avvent minn din il-Knisja sabiħa ħafna tal-familja nobli Manduka, Piskopu Maċedonja Żammit. U nitolbu ħafna biex aħna nippreparaw għall-festa tal-Kunċizzjoni il-ġimgħa d-dieħla. Nitolbu ħafna lill-Madonna dik it-talba sabiħa. O Marja li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna l-grazzja li noħorġu minna mingħajr ħtija. Għalhekk ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna. Aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda tina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Neħħi minn fuqek Ġerusalem, il-biż tal-vistu u n-niket tiegħek
u ilbes għal dejjem id-dija tal-glorja tal-Alla. Ilbes mantar il-ġustizzja tal-Alla. Qiegħed fuq rasek diadema tal-glorja tal-Alla ta' dejjem, għax Alla qed juri sbuħitek lid-dinja taħt ix-xemx. Alla jisellimlek għal dejjem, slim tal-ġustizzja u glorja ima tal-Alla. Ġerusalem, itla fil-għoli u ħares madwarek lejn il-vant. Ara l-ulidek miġbura minn fejn tinżel ix-xemx sa fejn titla għal kelma tal-qdis. Ferħana li Alla ftakar fihom. Telqu minn għandek bil-mixi, imkaxkra mill-ledewa, u issa qed jiġborhom mirfawejn fil-ġieħ bħalli kieku fuq tronijiet is-saten. Għax Alla ordna jitniżlu l-muntanji għolja u l-għoljiet ta' dejjem jintlew, il-widin jitwattew u l-art titwitta biex hemm Iżrael jimxi l-qudiem bla tfixkil ta' xejn taħt il-ħarsien ta' Alla. U l-foresti u s-siġar tal-frieħa jixtu della fuq Iżrael bil-ordni ta' Alla għax Alla jmixxi l-Iżrael ferħan b'dawl tal-glorja tiegħu imsebbaħ mill-ħniena u l-ġustizzja ħirġa minnu, il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali, kbir femilu il-mulej magħna. Kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa lura l-Minastrin ta' Sion, konna qisla mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħk intela fomna u bil-ajjat ta' ferħ lessen, flimkien. Kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna, u aħna bil-ferħ intlejna, flimkien. Kbir femilu il-mulej magħna. Bidda l-mulej xortina bħal-widien ta' negab, dawk li jiżeraw fid-dmuħ jaħsdu bil-għana tal-ferħ, flimkien. Kbir femilu il-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru iż-żarrija tal-żrieħ, imbagħad huma u ġejjin lura, jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Flimkien, kbir femilu il-mulej magħna. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ħuti, nitlob dejjem ferħan fit-talb tiegħi għalikom minħabba sem li intom ħadtu fix-xandir tal-Evanġelju mill-ewwel jiem sal-lum. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Iva, jixhidli Alla kemm jien miġbut lejkom bil-qalb ta' Kristu Ġesu u jien dan nitlob li l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem iżjed bil-erf u b'kull den biex tistgħu tarfu tażu l-aħjar. Mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja li ġejja permezz ta' Ġesu Kristu għall-glorja u l-foħrija ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ħejju triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Fis-sena 15 tal-ħakma
ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija, Erodi tetrarka tal-Galilea, Ħuħ Filippu tetrarka tal-artijiet tal-Iturja u ta' Trakonija, u Lisanja tetrarka ta' Abileni, fi żmien meta l-uffiċċju ta' Assis il-Kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Wakarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan, ixandar mamudija ta' ndiema għal maħfra ta' dnubiet. Kif hemm imniżżel fil-ktieb tal-profezija ta' Iżajija, leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Kull wied jintela, kull muntanja u għolja titbaxxa, il-modijiet mawġa jidrittaw u t-triqat imħarbta jitwittew. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum huwa il-bidu tat-tielet kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa. L-ewwel żewġ kapitli se nisimgħuhom fil-ġimgħat li ġejjin għax huma il-kapitlu 1 u 2 tal-Vanġelu ta' San Luqa li jitkellmu dwar it-tħabbira ta' twelid ta' Ġwan il-Battista, it-tħabbira ta' twelid ta' Ġesu u it-twelid ta' Ġesu. Imma l-kapitlu 3 jibda mal-ewwel dawk it-3 snin li waslu għal predikazzjoni ta' Ġesu, għal mewt u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. U jibda personaġġ importanti ħafna f'dan l-istaġun tal-Avvent li huwa Ġwanni il-Battista. It-tifel ta' Elisabetta u ta' Zakkarija li kien iltaqa' mal-mulej fil-ġuf meta il-mama ta' Ġesu marret iżżur qariba tagħha Elisabetta u Ġwanni qabeż bil-fer fil-ġuf ta' ommu kif ħass il-preżenza ta' Ġesu fil-ġuf ta' ommu. Dawn iż-żewġ nisa tqal li jiltaqgħu u lidhom fil-ġuf jikkomunikaw mod misterjuż. Huwa statement qawwi ħafna dwar id-dinjità tal-ħajja li jkun hemm fil-ġuf ta' kull mara li qiegħda tistenna twelid tat-tarbija għażiża tagħha. Ġwanni huwa dak li se jħejji t-triq għall-mulej. U għalhekk Luqa biex jipprova jispjegana l-missjoni ta' Ġwanni jissellef il-kliem tal-profeta Iżajija. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju triq tal-mulej wittu il-modijiet tiegħu. Din l-għajta kienet l-għajta ta' meta ir-re, l-imperatur, il-gvernatur kien ikun se jżur x'imkien u jibatu illum ngħidulhom tal-Public Works, ma nafx jekk jgħadhom xi jgħidulhom hekk wara kollox, biex iwittu it-toroq, ħejju t-toroq, jagħmluhom sew biex ikun jista' jgħaddi bil-kumdità. Ħejju triq tal-mulej, wittu il-modijiet tiegħu. Kull wied jimtela, kull muntanja u għolja titbaxxa, il-modijiet imgħawġa jsiru dritti, it-triqat imħarbta jitwettew. Din hija deskrizzjoni ta' dak kollu li kien isir konkretament in-nies kienu jifhmu meta jisimgħu dal-kliem ta' Iżajija li xejn ġej xi ħadd verament importanti. Di hija xi ħaġa li aħna wkoll għadna ngħixuha sal-ġurnata mqazza tal-lum qasseb wara 2000 sena ilu. Imma dan il-kliem tal-profeta jintuża l-Ġwanni għaliex
u mhux interessat fil-public works, ma jrid jieħu l-ebda ministeru ta' ħadd. Imma huwa interessat li fil-qalb tagħna ikun hemm triq imħejjija tajjeb għal mulej. U allura inniżlu il-muntanji tas-supervja tagħna u nimlew kull fejn aħna nħossu li f'ħajjitna hemm ħofra ta' dlam. Il-missjoni ta' Ġwanni mhijiex missjoni fl-arja. Innutaw kif jibda it-tielet kapitlu tal-Vanġelu ta' San Luqa. Jissemmew ħafna nies importanti. Tiberju Ċesari, l-imperatur. Ponzju Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad 4 minuliet ta' Erodi l-Kbir li qassam is-saltna tiegħu bejn 4 tulidu u għalhekk kienu tetrarkija, tetra bil-Grik tfisser 4, u jissemmew kollha. Erodi, Filippu, Lisanja. Fi żmien il-Qassis il-Kbir Anna u Kafa jissemmew ukoll il-kbarat ta' reliġjon. Daw kollha nies importanti. Imma l-kelma ta' Allant min waslet, Luqa jgħidilna fi żmien daw in-nies kollha importanti li huma storiċi u jimmarkaw mument storiku, għax din mhux ħrafa, dak li qed niċċelebraw mhix xi ħaġa xi fairy tale, imma ġrat fl-istorja meta daw nies importanti kienu responsabbli minn diversi artijiet, setturi, kienu qed jiggvernaw. Imma l-kelma ta' Alla waslet lil Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Alla donnu iselminhom il-daw il-kbarat imma jmur dritt għand bniedem jgħix fid-deżert. Leħen jgħajjat ħejju triq tal-mulej, wittu il-modijiet tiegħu. Aħna ħafna drabi il-loġika ta' Alla ma tantx nifhmuha, għax nipretendu li l-kelma tiegħu se tasal min jaf bliema mod sensazzjonali. Imma Alla jitkellem fis-silenzju tad-deżert. Forsi anke fil-momenti ta' diffikultà fil-ħajja tagħna. Tiltaqa' ma' persuna u tgħidlek kelma. U dik il-kelma tinżel f'qalbek għax tkun il-kelma li għandek bżonn tassew tisma'. Min jaf kemm tkun smajt kliem ta' nies oħra, imma dik il-kelma li l-mulej jgħajjatlek bil-kwiet fis-silenzju ta' qalbek, fid-deżert ta' ħajtek, issalvak u terfak. Kemm hu sabiħ il-kliem tal-profeta Baruk li smajna fl-ewwel qari llum. Huwa kliem ta' faraġġ. Ta' faraġġ lil mulej jilissen lil poplu għażiż tiegħu. Neħħi minn fuqek Ġerusalem, l-ilbies tal-hemm u n-niket, u ilbes id-dija tas-sebħ ta' Alla għal dejjem. Ilbes il-mantar tal-ġustizzja ta' Alla. Il-ġustizzja ta' Alla mhux Alla vendikattiv, imma Alla li peress li huwa veru għalih innifsu u twajjeb tassew huwa ġust fil-ħnina tiegħu. Mhux biex ipatti, imma biex jerfak. Ilbes id-dija tas-seb ta' Alla. Kemm hu sabiħ li aħna u nżejnu d-djar tagħna dal-istaġun tal-miliet
u nixelu tant bozzot ħelwin u ċkejknin. Niftakru f'din il-kelma ta' faraġġ tal-profeta Baruk. Ilbes id-dija tas-sebħ ta' Alla għal dejjem. Mela dak li qegħdin nagħmlu, it-tiżjin li qegħdin nagħmlu, fih sinifikat. Qed jirrispondi għal faraġġ ta' Alla, qed jgħidilna intom m'intomx tad-dlam, intom u li tiddawl. U hekk dal-istaġun li fih il-ġurnata tiqsar, sakemm jasal il-militu terġa' titwal, aħna bid-dwal tagħna nirrispondu għal dan il-faraġġ ta' Alla. Ilbes id-dija tas-seb ta' Alla. Alla għati sejjaħlek bl-isem ta' sliem tal-ġustizzja u sebħ tal-qima ta' Alla. Sliem tal-ġustizzja. Il-ġustizzja iġġib veru sliem. Ħafna drabi aħna ngħidu kif se jkollna rikonċiljazzjoni bejnietna, kif se jkollna iżjed għaqda bejnietna. Daw kollha jiġu fejn hemm il-ġustizzja. Jekk m'hemmx ġustizzja, mhux se jkollna paċi. Jekk m'għandniex il-verità fuqna nfusna, mhux se jkollna paċi. U għalhekk lil Alla ma niddejqulux nuruh fil-mappa ta' qalbna xi għolja ta' supervja li hemm bżonn inwittuha, jew inkella xi wiet mudlam tal-vizzju li hemm bżonn nimlewh bil-maħfra tal-Alla. Ejjew niftħulu l-mappa ta' qalbna u ngħidulu int lill-profeta tiegħek Ġwanni, tinsew Ġwanni ifisser Alla ħanin, Joħanan, hekk semmih lill-prekursur lil dak li ġie qablu, Alla ħanin. Ġej bil-ħnina Alla, imma bil-verità. Ngħidulu kemm nixtieq li fil-qalb tiegħi fil-mappa ta' qalbi t-toroq ikunu kollha dritti. Kun int li tħares lejn il-mappa ta' qalbi u tħenna lija. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu lill-mulej iħares lejna biħnina u jkunu li libbisna bid-dawl tas-seb tal-glorja tiegħu. Nitolbu għal daw kollha imkiddin minħabba xi muntanja ta' supervja fil-qalb tagħhom jew xi wiet ta' dlam u ta' vizzju biex iħarsu lill-mulej biħnina u jitolbuh maħfra u indiema. Nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Nitolbu ħalina wkoll biex aħna li aħna ħafna ħotob fit-triq tagħna, fil-qalb tagħna
ma ninsew qatt li hu ġej bil-ħniena u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum Jacob talabni biex imbirku dan l-istrument sabiħ ġdid li ġa smajna l-ħoss tiegħu, din l-arpa li hu semmija Luċija. Aħna nitolbu biex il-mulej ibirek lilu l-arpi li juża li permezz tagħhom iwassal lilna wkoll is-sbuħija tal-arti b'talba li d-din is-sbuħija tolli l-qalb tagħna lejn Alla fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Issa se nbirek ilek minn hawn mill-bogħod x'ma rridx nagħmillek ħsara u ninkwetak Jacob. Grazzi ta' kull ma tagħmel magħna. Ejjew aħna nippreparaw il-festa tal-Kunċizzjoni, inselmu il-Madonna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sitna Marija Umm l-Abbandunati, itlob għalina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek ilqa' talb umli u s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma waslux il-merti tagħna għatina lajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura fqajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel. U fetħinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu. Niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies, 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 u lej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smowit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smowit. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġril, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub, u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswa lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien
u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċakontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema.
bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-Ħadd mill-Knisja dedikata lill-Madonna tal-Abbandunati ħajjin fil-Wardija. L-oriġini ta' din il-Knisja u d-devozzjoni lejn il-Madonna tal-Abbandunati imorru lura fis-snin tas-seklu 17 meta Malta kienet taħt l-ordni ta' San Ġwan. Il-Gran Mastru Perellos ta' nisel Spanjol minn Aragona għana l-Knisja bi kwadru sabiħ tal-Madonna tal-Abbandunati, xogħol ta' Stefano Erardi, il-pittur magħruf Malti tas-seklu 17. Kien minn hawn li bdiet id-devozzjoni lejn il-Madonna taħt dan it-titlu, meqjuma bħala il-Patruna ta' Valencia. Infakru li min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mti/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.